Id-diskors li għamel Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna l-ħamis filgħaxija għadu jidwi f'moħħ kulħadd. Diskors qawwi li appella Alla għal tal-awtoritajiet sabiex ma nerġgħux inqattaw għajt bħal dan. Għajjejna nagħmlu l-isforzi kollha u ħaddieħor ma jimpurtax. Għax il-mistoqsija tiġi għalfejn irġajna ġejna fejn konna. Mhux għax kien hemm xi ħadd li ma jimpurtax u bin-negliġenza tiegħu u bin-naqqas ta' għaqal tiegħu reġa' ġabna fejn konna. Li inti tċaħħad lill-komunità nisranija milli tiltaqat tliet-tiem tal-għid hija deċiżjoni kiefra u kulħadd irid jieħu r-responsabbiltà tagħha, inkluż quddiem Alla. Monsinjur Scicluna fakkar li f'dawn il-jiem il-knejjes ser jibqgħu miftuħa għax dan huwa ħobs illi ma jinxtarax mis-supermarket. Dan filwaqt li insista li b'rispett iżda b'qawwa l-insara għandhom isemmu leħnhom. Mhuwiex fuq l-istess livell tal-banka tal-lottu u tas-supermarket. Dawk jista' jkun essenzjali għal bwiet ta' xi ħadd u biex nixtru x'nieklu. Imma llum il-Mulej Ġesu ipoġġilna ikel li aħna fit-talba li għallimna nitolbuh kuljum. Qed nafża lil minu responsabbli li ma nerġgħux nagħmlu għejt bħal dan. Il-paċenzja tagħna għandha limiti. Nikkooperaw kemm nistgħu u kemm nifilħu. Imma ma jistax ikun li minħabba in-negliġenza jew in-nuqqas ta' għaqal ta' xi wħud aħna nkomplu nħarsu prezz daqshekk qawwi. L-Arċisqof Charles Scicluna insista illi hu jispera li din tkun l-aħħar qatfa u stqarr li huwa obbligu ta' kull nisrani li jieħu t-tilqima. Min irid ikun ta' qadi għal proxmu jieħu t-tilqima meta jiġi msejjaħ għaliha. Qed nafża lil fidili insara u ngħidilhom li huwa obbligu morali tagħhom, obbligu gravi. Min ma jħodihiex mhux qed jagħmel biss ta' rasu imma jipperikola lilu nnifsu u lil ħaddieħor. Fil-waqt li l-Arċisqof uża din l-okkażjoni ta' ħamis ix-xirka sabiex isellem u jirringrazzja lil frontliners kollha li ilhom aktar minn sena jikkumbattu l-pandemija għal ġid tal-poplu Malti u Awċi kollu.